Fl-elezzjoni ġenerali tas-Sibt il-Partit Laburista ġab 13 siġġu aktar mill-Partit Nazzjonalista. Din hija rebħa li qatt ma kien hawn bħala, jgħid l-espert kostituzzjonali il-Professur Ian Refalo. Li jkun hemm taqsek voti, qatt ma kien hemm numru ta' voti taqsek differenza. Bħala perċentwali hija maġġoranza qawwija ħafna. Il-pass li jmiss mill-Kummissjoni Elettorali ikun li n-numru ta' siġġijiet jirrifletti eżatt il-persentaġġ tal-voti fl-ewwel att kif jispjega l-avukat Paul Kakija. Dan ifisser li f'termini ta' siġġijiet il-Partit Laburista għandu 60% ta' siġġijiet fil-Kamra tad-Deputati. Issa f'sitwazzjoni bħal din hemm provvediment fl-artiklu 52 tal-Kostituzzjoni ta' Malta li kien iddaħħal permezz tal-Att 21 tal-2007 illi jgħid illi fejn għandek żewġ partiti politiċi fil-Parlament bħal manna issa, il-partit li ġab il-minoranza tal-voti jieħu iżjed siġġijiet biex ikun hemm proporzjonalità bejn l-ammont tal-first count votes u l-ammont tas-siġġijiet. Il-Kostituzzjoni f'dan ir-rigward ġiet emendata 3 darbiet, bl-aħħar emenda fl-2007 fejn issa anke partit li jkollu l-minoranza tas-siġġijiet dawn ikunu jridu jirriflettu l-proporzjon ta' voti li jkun ġab dan il-partit fl-ewwel qatt tal-voti. Dan ifisser li l-Partit Laburista żer iżomm it-13 siġġu aktar li għandu, iżda il-Partit Nazzjonalista jingħata aktar siġġijiet. Dawk jieqbgħu tal-Partit Laburista x'dawk ġew eletti regolarment skont il-liġi u dak li ġie elett. L-unika ħaġa li tista' tiġri huwa li jistietu l-membri tal-Partit Nazzjonalista. Jiġu eletti membri oħra għandhom tal-Partit Nazzjonalista. L-avukat Paul Kakija jagħmel il-kalkoli tiegħu dwar kemm jistgħu jiġu eletti aktar membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista biex id-differenza ta' siġġijiet bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista tonqos b'tali mod li jiġi rifless il-persentaġġ tal-voti fl-ewwel att. Dan ifisser illi jidher li l-Partit Nazzjonalista jingħata 4 siġġijiet oħra fil-Parlament biex bekk Partit Laburista jkollu 39 siġġu fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jkollu 30. Din hija l-ewwel darba sa minn meta ġiet emendata l-aħħar darba l-Kostituzzjoni li dan il-mekkaniżmu ser jidħol fis-seħħ. Li partit ta' minoranza jsit il-membri biex il-persentaġġ jinżamm preċiż qatt ma ġrat s'issa. Ħadd iġrid din it-darba l-ewwel darba. Dan il-proċess issa jrid isir mill-aktar fis possibbli. Kadenza m'għandikx imma naturalment dan il-proċess irid isir mill-iktar fis possibbli għax il-pajjiż f'każijiet ta' elezzjonijiet ma jistax jistenna jfisser tagħna huwa proċess li jrid jibda u jispiċċa. U għal dawk li bdew jiddubitaw li l-Parlament mhux biżżejjed kbir biex jiflaħ ammont kbir ta' siġġijiet, il-Professur Ian Refalo iwieġeb dan il-mod. Jkun hemm biżżejjed siġġijiet, mhux dejjem jkun hemm biżżejjed siġġijiet. Dan l-isjed tista' ssir siġġijiet fil-ċemp. Għax hu qiegħed forma ovali. Tista' testendi jekk hemm bżonn.